Madwar 1000 persuna f'pajjiżna ta' kull sena titlef ħajjitha kaġun ta' xi tip ta' kanċer u għalhekk li l-pajjiż irid jaħdem biex jassigura li jkollna l-aqwa kura possibbli ħalli nsalvaw aktar persuni. Hekk qal il-President ta' Malta George Vella lejlet il-jum dinji ddedikata għal ġlieda kontra l-kanċer meta indirizza konferenza li tellet fil-Palazz Verdala tan National Cancer Platform bit-tema Uniting Our Voices and Taking Action. Il-President spjega kif ta' kull sena il-Community Chest Fund Foundation tgħin madwar 2500 persuna li jiżviluppala xi tip ta' kanċer. Fortunatament, grazzi għal kura li iktar ma jmur iktar tavvanza, il-pazjenti bil-kanċer qed jgħixu aktar. Fil-fatt, madwar 50% ta' dawk li jkollhom kanċer wara 10 snin li jiżviluppa jkunu għadhom ħajjin. Fost dawn il-pazjenti fl-2022 kien hemm ma 19 il-pazjent ġdid li kellhom taħt 18 sena. Bi 13 tifel u tifla kellhom isifru barra minn xtutna għal kura u terapija meħtieġa li pajjiżna m'għandux. Aktar minn 80% tal-pazjenti tfal jirnexxielhom jelbu kompletament il-marda tal-kanċer. Intant, waħda mill-infermieri preżenti tkellmet dwar inqas kbir ta' infermieri. Bis-sala tagħha tikkonsisti biss minn terz tal-istaff. Jiġifieri hemm bżonn ta' 4 infermieri oħra. Hija appellat lill-awtoritajiet biex isir investiment mhux biss fil-kura iżda wkoll fir-riżorsi umani. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm ukoll numru ta' professuri li qalu kif ta' kull ġimgħa jaraw madwar 60 każi ġodda fi bżonn ta' trattament għal kontra xi tip ta' kanċer. Tabib partikolari rimarka fuq il-fatt li qed ikun hemm ħafna rapporti ta' pazjenti li ma jistgħux jieħdu l-kura meħtieġa minħabba mediċini out of stock. Tabib ieħor tkellem dwar nisa li joħroġilhom kanċer tas-sider meta jkunu tqal u qal li kull każ irid jiġi diskuss kon diversi fatturi. Bħud ikunu jistgħu jistennew perjodu qasir ta' żmien sakemm l-om twellet u l-kimoterapija f'dan il-każ tibda tingħata żatti wara tqala, b'oħrajn ikunu jistgħu jieħdu trattament meħtieġ mingħajr ma ssir ħsara lit-tarbija fil-ġuf. Preżenti wkoll il-kelim tal-Partit Nazzjonalista tas-Saħħa Stephen Spiteri li appella lill-Gvern biex japplika s-sistema proposta mill-Partit Nazzjonalista dwar walk-in fejn jekk pazjenti bil-kanċer li għalhom xi ħaġa urġenti ma jkollhomx għalfejn joqogħdu jistennew fl-emerġenza tal-isptar Mater Dei għal folol ta' nies. Iżda minflok jingħataw minnu fih l-attenzjoni meħtieġa.